Bħalissa fil-Kulleġġ tal-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST hemm madwar 1800 student li qed jagħmlu l-apprentistat bħala parti mill-kors terzjarju tagħhom. Dwar dan One News tkellem ma' Dr. Romina Borċ li hija d-direttur tal-apprentistat fl-MCAST. Hija qalet li l-apprentistat isir bħala parti mill-kors tal-istudenti. L-apprentistat huwa parti mill-kors allura l-istudent ikun mistenni jagħmel ammont ta' sigħat fuq il-post tax-xogħol. Ovvjament hemm qafas legali huwa regolarizzat kif l-istudent u meta l-istudent imur mal-industrija. Hija spjegat kif is-suġġetti fl-apprentistat ivarjaw. Fl-aħħar żmien ngħidu aħna reġa' kien hemm interess fis-sena ta' mastru taxxa. Dr. Romina Borċ tkellmet dwar kif l-apprentistat u esperjenza importanti għall-istudenti li anke isibuh utli fis-CV tagħhom. Bl-apprentistat it-tranzizzjoni tal-istudenti tal-MCAST għad-dinja tax-xogħol tkun iżjed faċli minħabba l-esperjenza li jkunu kisbu. Id-direttur tal-apprentistat fl-MCAST qalet ukoll li fil-prospektus il-ġdid hemm korsijiet ġodda li jinkludu l-apprentistat ukoll. Fost dawn hemm dak li se jipprepara l-istudenti sabiex jassistu fi kliniċi dentali fost oħrajn. Kuntenti ħafna wkoll li fil-prospektus il-ġdid reġgħna korsijiet ġodda li kollha għandhom xi tip ta' work-based learning. Fil-fatt il-MCAST timmira li kull kors ikollu xi tip ta' esperjenza tal-prattika għall-istudent.